Anzjana ta' 91 sena li kellha kundizzjonijiet ta' saħħa ulterjuri mietet waqt li kienet pożittiva għal COVID-19. Fis-stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa spjega li l-anzjana kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fis-26 ta' Wissu u daħlet l-isptar Mater Dei fis-6 ta' Settembru. Hija mietet l-isptar tard il-ħamis filgħaxija. Intant fl-aħħar sigħat 18 persuna oħra fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 39 każ minn fost 2632 test. Dan ifisser li aktar minn 98% ta' testijiet li saru fl-aħħar 24 siegħa ġew negattivi u ftit aktar minn 1% biss ġew pożittivi. Palissa hemm żewġ persuni fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei li qegħdin fuq il-ventilatur. Fil-buletin mediku ta' kull nhar tal-ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci spjegat li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija simili ħafna ta' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej. L-average ta' dawn il-każijiet hemmhekk għandna li kellna dik il-pik u issa rġajna bdejna tilajn il-fuq bil-pik oħra li huwa simili ħafna ta' x'qed jiġri f'ħafna pajjiżi oħrajn Ewropej ukoll. Numru ta' każijiet li feġġew din il-ġimgħa kienu membri tal-istess familji u kuntatti fuq il-post tax-xogħol. Spjegat kif fawdex bħalissa hemm 20 każ attiv. Il-Professur Gauci saħqet li bħalma qed tenfasizza l-għaqda dinjija tas-saħħa, l-użu tal-maskri huwa importanti ħafna kull meta persuna toħroġ minn darha, għaliex l-evidenza sa issa qed turi li l-ilbis tal-maskri naqqas il-firxa tal-virus. Kellha wkoll messaġġ importanti għal qraba u l-ħbieb ta' dawk pożittivi għall-virus. Jekk inti għandek persuna ġadar li huwa pożittiv, importanti li ħadd ma jmur iktar fid-dar għaliex ġieli kellna ċirkostanzi fejn ikun hemm nies li jmorru proprju jew biex jgħinuhom, però dan hemmhekk tkun qed tesponi riskju. Intant il-lista oranġu għal-ġimgħa li ġejja se tibqa' l-istess, hekk kif is-sitwazzjoni baqgħet stabbli fil-pajjiżi li jinsabu fil-lista bħalissa, jiġifieri ir-Rumanija, ir-Repubblika Ċeka, it-Tunezija u xi reġuni fi Spanja u fi Franza.